Kulħadd. Nilqawkom eżis aħwa, telespettaturi ta' YouTube, Facebook, televizjoni, għal messaġġ speċjali lejla tal-miliet jew nkella ta' qabel il-miliet jew nkella ta' Christmas Eve. Nħeġġek il-lejla biex bl-istess mod bħalma dejjem nagħmlu tiftak qalbek għal mulej u tirċievi. X'il-lejla huwa lejl speċjali fis-sema il-mulej jaf li l-poplu tiegħu huwa madwar id-dinja bħalissa tiċċelebraw lilu. Allura il-mulej jaf li għalina din hija ġurnata speċjali. Mela nagħmluha ġenwinament speċjali minn qalbina. Halleluja. Nitolbu flimkien, kulħadd jitlob miegħi, pray with me. Missi qaddis ingrazzjawk tal-kelma qaddisa tiegħek. Ringrazzjawk ta' dan il-lejl madwar 2000 sena ilu. Li inti battinna l-ibnek Aziz Ġessu biex jibda era ġdida, jibda bidu ġdid, jibda poplu ġdid. Ringrazzjawk mulej lejla biex li inti tkellimna tatina revelazzjoni ta' din il-festa tan sabiħa li madwar id-dinja hija ċċelebrata biex ma naħduwix for granted. Irċivi glorja u nur f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Il-lejla, il-messaġġ li poġġi li f'qalbi l-mulej huwa messaġġ biex jinkoraġġi u biex jibni il-Knisja tal-mulej. Aħna nafu li ovvjament Ġesu ma twilidx fil-25 ta' Diċembru. Nħeġġitkom biex intom tmorru taraw il-messaġġi l-oħra tiegħi fuq YouTube, fuq il-miliet. Però l-importanti huwa li vera twilet. Però bħallum, jew madwar nassumu li bħallum sewwa, madwar 2000 sena ilu mhux Ġesu biss twilet. Twildu ħafna affarijiet oħrajn. Ġwanni kapitlu 3 morru hemmhekk, skrittura li aħna għandna nkunu familjari ħafna magħha. Ġwanni 3, John chapter 3. What I'm saying is that on a night like this, 2000 years ago approximately, it was not just Jesus who was born, but many things were born. Many others were born. What am I talking about? Fuq xiex qed nitkellem. Ġwanni 3, vers 16, skrittura li hija popolari, nixtieq insellem il-Maltin u għawċin kollha u l-dawk l-aħwa li qed jarawna minn ġewwa d-djar tagħhom, forsi manka minn fuq ix-xogħlijiet tagħhom. Insellmilkom u nsellmulkom hawnhekk u l-mulej jagħtikom is-saħħa dawk li intom morda. U tfiqu malajr fissem Ġesu Kristu. Illum, emmen, u jina ħanemmen għalik, li din il-kelma tfejqek. Let this word heal you, bring healing to you. Ġwanni kapitlu 3, 16, jismaw x-ċitwila tukow. Għax Alla ek ħab lid-dinja li tal-ibnu l-wahdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja dejjem. Bħallum 2000 sena ilu fil-lejl tal-miliet ġewwa Betlehem l-imħabba twildet. L-imħabba li għal-tul twil, għal-tul żmien qabel ma kienx għadha deret. Id-dinja kienet għadha ma ratx din it-tip ta' mħabba. U f'dak il-lejl twildet imħabba fuq din id-dinja, twilet imħabba fuq id-dinja li ħadd qatt ma kien qatt ra qabel. Dak il-lejl l-imħabba talla immanifestat u sar ġisem. L-imħabba mhux biss iktar issa naqrawha fl-iskrittura mqadsa,
Mhux biss iktar naqrawha fis-salmi, u mhux biss iktar jgħidulna fuqha il-profeti, imma din l-imħabba issa nistgħu nduquha u nesperjenzawha. Ġesu Kristu li ben tal-ħaj. Dakinhar l-imħabba twildet fuq din id-dinja. L-imħabba ġiet irrilisjata, rilaxxata fuq din id-dinja. Dakinhar l-imħabba stajt missa. Illum il-qudiem jiena u inti din l-istess imħabba nistgħu nmessuha. Nistgħu nesperjenzawha. Mhux biss iktar nisimgħu fuqha, imma nduquha. Nesperjenzawha. 2000 sena ilu aħwa f'dak il-lejl tal-miliet twildet l-imħabba fid-dinja. L-imħabba li qatt ma kienu raw bħala. U esperjenzawha. Infatti, ħanurikom xi ħaġa, morru fl-ewwel Ġwanni. Ismaw dan il-kliem, ismaw b'qalb miftuħa. L-ewwel Ġwanni. Vers 1. Ġwanni dan li qed jitkellem l-apostlu li kien l-iktar il-Bibja tgħidlek dak li ġes kien ħobb. Iftakru li Ġwanni kiteb dik. X'jiġifieri? Ġwanni qala leħin nifsu jien l-iktar wieħed li Ġesu kien ħobb. Le, Ġesu kien ħobb lil kulħadd. U it's okay jekk inti tħossok u għandek tħossok hekk li Ġesu inti l-iktar persuna li jħobb. U jridek li inti tħossok hekk. Jiena lillu liedi għandi tnej u nħobbhom eżattament l-indaqs. Ma individualment rridhom ħossom li huwa l-iktar wieħed li nħobb. Il-favorit tal-papa. It-tnejn huma l-favoriti tiegħi. Alleluja. Wieħed ma jirreplejsjax lil ieħor. U għalhekk inti tista' tħossok unikament l-iktar persuna maħbuba mill-mulej. Għax fil-veru sens tal-kelma, Alla m'għandux oħra bħalek, m'għandux ieħor bħalek, int l-unika waħda t-tip tiegħek l-iktar li jħobb. Alleluja. Amen. Alleluja. Vers 1 jgħidlek, dak li kien mill-bidu, dak li aħna smajna, li rajna bajnejna, li lejh ħarisna. Tam ġieli immaġinajtu tħares fajnej Ġesu? Ġieli għaddilek minn rasek. Kif tħossok kieku tħares fajnejn Ġesu? Have you ever thought about how would you feel if you looked and caught eye to eye with your Savior, with your Jesus? Dan Ġwanni, qed jgħid dan ir-raġel aħna, dan rajnieh b'għajnejna. Lejh ħarisna u li messew idejna. Jiġifieri il-verb tal-ħajja li skont Ġwanni wieħed għadna kif rajna, dan sejrin inxandrulkom. Għax il-ħajja deret u aħna rajnija u qegħdin nixdu għalija. Qegħdin inxandrulkom il-ħajja ta' dejjem li kienet għand il-missier u deret lilna. Ġwanni wieħed, il-Vanġelu ta' Ġwanni jgħid kważi l-istess kliem. Fil-bidu kien il-verb. U l-verb kien ma' Alla u l-verb kien Alla. Meta twilet Alla, meta twilet Ġesu fuq din id-dinja, li huwa Alla li neżam il-privileġġi kollha tiegħu, twilet mill-inqas fost l-inqas, ma dak il-ġurnata d-dinja li titmiss id-duq l-esperjenza u tista' tħares f'għajnejn l-imħabba. Xi twilet iktar f'dak il-lejl? F'dak il-lejl, ftakar li dawn huma affarijiet li d-dinja bdiet esperjenza li qatt ma kienet esperjenza ta' qabel. Daw kollha twildu bħala new beginnings. Kollha l-ewwel
l-ewwel darba li esperjenzaw bħalhom fid-dinja. Dakinhar fil-lejl li Ġesu twiled fi Betlehem, twildet it-tama. Hope was born. Twildet it-tama. It-tama li jissaħna maħniġ iktar waħedna. Għax dak li twiled fostna jismu Immanuel. Alla mana. Halleluja. Halleluja. Mux bis Alla tana, imma Alla li ħabna u ġjammar fostna. Wow. Wow. Alla mana. Għalek dakinhar twildet it-tama fid-dinja. ħafna minna naħsbu li forsi jon kella ninsew li meta twiled Ġesu ma l-affarijiet ma kienu sewwa naħija. Fir-Ruma madwar id-dinja kien hemm it-turmoil bħalma u t-turmoil u t-taqlib fid-dinja llum. Bibja tgħidlek fi ktieb ta' Eżajja u dawaqt narawha li fid-dinja kien hawn id-dlam. Mhux dlam għax ma kellhomx bozzozz ta'. Għax ma kien hawn xtama. Issa nafu li maħniex iktar waħidna. U issa għandna f'din id-dinja maħniex iktar abbandonati. Għax issa Alla mhux biss għalinna li jatem u jħsibna, imma għal issa jiena ħanersaq lejkom u ħanammar fostkom. Dak il-lejl, meta twildet it-tama, kienet it-tama għall-Lut li kienu għamilhom jistennew il-Messija biex jiġi. Il-Lut li jgħixu mijiet ta' snin jew eluf ta' snin, skjavitu, ħafna drabi skjavi ta' pajjiżi u imperji oħrajn. Dak il-lejl għal eluf ta' Lut twildet tama ġdida. Għalina li aħna nafu llum li m'għandniex għalfejn nibżaw li aħna nkunu waħedna, m'għandniex għalfejn nibżaw li wara din il-ħajja ma nafux fejn sejrin, ma llum nafu li nistgħu ngħixu bit-tama, qalbna qawwija għax Alla huwa magħna. U la huwa magħna jiġi x'jiġri kontra tagħna ma jirnexxix. Għax Alla huwa magħna. Halleluja. Għandna din it-tama. Li qabel ma daħlet din it-tama u twildet din it-tama fid-dinja, il-bniedem kien skjav. Kien skjav tad-demonju. Anzi, kien proprjetà tad-demonju mingħajr l-ebda tama ta' fidwa u ħelsien. Ma meta der Ġesu l-Messija, deret it-tama li issa dawk li xi darba kienu skjavi tad-demonju, skjavi tad-dlam, skjavi tad-dnub, skjavi ta' kundanna ta' mewt u telfin fuq rashom, issa dik spiċċet kollha. Għax issa hemm it-tama li ġiet fid-dinja u twildet fid-dinja biex aħna nistgħu ngħixu u ngħidu I'm no longer a slave to fear because now I am a child of God. Hallelujah. Grazzi mulej. Maħniex iktar skjavi imma sirna awliet. Sons and daughters of the Most High God. Issa nafu li m'għandniex għalfejn naqtaw qalbna, m'għandniex għalfejn niddispraw. Jekk intom tinnotaw eżis aħwa minħabba ċirkustanzi li d-dinja għaddejja minnhom, tkun taf min huma mingħajr Kristu għax huma ddisprati. Tkun taf in-nies min huma n-nies tal-mulej vera u n-nies li għadhom ma daqux it-tama li joffri biss Kristu. U llum jekk inti qiegħed tara dan il-messaġġ, Ġesu ġie għalik bħalma ġie għal kulħadd, bħalma ġie għalija.
m'għandekx għalfejn tgħix fid-desperament biża' aktar. M'għandekx għalfejn tgħix hemm. Tista' tersaq lejn Kristu u tagħmel dal-miried speċjali għalik billi tistiednu jiġi f'ħajtek u ddawwar ħajtek lejh u joffrilek tama u tgħix ħajja bit-tama. Il-Bibja tgħid li l-qalb tal-bniedem timrat meta jaf li m'għandux tama. Eżis aħwa, waqt li nirringrazzja l-Alla għax-xjenza vera, għax illum il-ġurnata ħafna bidlu l-xjenza mal-fantaxjenza. ħafna mill-affarijiet li naraw fuq it-televiżjoni hija fantaxjenza mhux xjenza. Imma waqt li nirringrazzja lill-Alla għax-xjenza vera, però eżis aħwa, x'tama hemm li jien naf irid ngħix ġimgħa wara ġimgħa, xahar wara xahar, li xorta bil-biża li tistaqbadni l-mard, u xorta avolja hemm il-booster u avolja hemm il-vaċċin, xorta ma ngħix bil-biża, għax xorta tista' taqbdel. Mela bil-vaċċin u bla vaċċin, Ġesu huwa t-tama. Ġesu li jtik it-tama vera. U l-Bibja tgħidlek tpoġġux it-tama tagħkom fil-bniedem. Iblaħu dak il-bniedem li jpoġġi t-tama tiegħu fil-bniedem. Kemm hawn boloħ li jpoġġu t-tama tagħhom fil-vaċċin u fil-booster u fil-booster extra. U l-booster jiskadi, Ġesu ma jiskadix. Halleluja. U Ġesu m'għandek l-ebda biża ta' side effects. Halleluja. Glorja lilek mulej, kemm għandna bżonnok f'dan il-pajjiż mulej għax indbiss dak li tagħti t-tama vera. Tama mingħajr biża', tama mingħajr tiħil qalb. Tama vera ġenwina. Tama li qatt taf li inti m'għandek għalfejn qatt ta' qalbek għax Alla huwa miegħek. Ġesu huwa t-tama tiegħek. Anke meta inti għaddej mill-maltemp, meta għaddej mill-sfidi tal-ħajja, meta marda qed tdidlek ħajtek, l-eżistenza tiegħek fuq din l-art. Inti għandek it-tama. Li sakemm taf li inti qed twettaq il-pjan tal-Alla. Sakemm qed timxi miegħu inti taf li hemm Alla għandu pjan fuq ħajtek, l-ebda marda ma tista' taqirdek qabel ma tlest il-pjan tal-Alla fuq ħajtek. Halleluja. Grazzi mulej qadis. Grazzi Ġesu. Glorja lilek Abba Messier. Alla li għad it-tama. Twildet it-tama għal bnedmin kollha. Twildet it-tama. U llum il-ġurnata ma ngħaddu minn witt mudlam, bħalma tgħid fis-Salmi 23, aħna nafu li huwa magħna. Ma naqtax qalbi. Anke jekk kun għaddej minn żmien ta' mudlam, naf li Ġesu qed nara d-dawl fil-quċċata. Ngħix bit-tama li dak kollu li jiena ngħaddi minnu huwa biss temporanju. Dak li joffri Alla jibqa' dejjem. Alleluja, glorja l-mulej. Dak il-jum twildet ħaġa oħra. Dak il-jum twildet il-fidi. Dak il-jum twildet il-fidi vera. Xi ħaġa interessanti, ma nafx hekk qatt notajtu, it-Testament il-qadim ftit li xejn jitkellem fuq il-fidi. Kontu tafu għadin intom? Hemm kelma oħra minflok fidi, hemm il-kelma kuraġġ. Għax il-fidi tagħtik il-kuraġġ. Imma dakinhar li twilet Ġesu, twilet il-fidi. Morru fl-iskrittura fil-Ġeremija. Ġeremija xi tfisser twildet il-fidi. 32, Ġeremija 32. Verse 27, nisimgħu kemm sabiħa din il-kelma. 27. 27. Arani, Ġeremija 32, vers 27. Arani, jien il-mulej, Alla tal-bnedmin kollha. Hemm xi ħaġa li ma tistax tkun għalija? Behold, I am the Lord your God. I am the God of all flesh. Is there anything too hard for me?
Is there anything too hard for me? You see, when you hear those words, you know what you have? You know what birds is born inside of you? Courage. Faith. Meta tisma dal-kliem, fidi jitqanqal fik. Kuraġġ jitqanqal fik. X'jekk inti issa taf li Kristu huwa għalik u mhux kontra tiegħek, jekk issa taf li twiled Ġesu u taf li Ġesu huwa reali jammar miegħek u Alla magħna li ġi biex jagħtina it-tama u jqanqal fina fidi li dak li Alla wedna ħajseħħ u jsir. Halleluja. Grazie mulej. I am the God of all flesh, says the Lord. Is there anything too hard for me? Anything too hard for me? Fil-ktib ta' Luqa kapitlu 3 vers 6, l-Skrittura tgħid u l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni tagħna. Il-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni tagħna. And all flesh will see the salvation of the Lord. All flesh. You see the God of all flesh, and all flesh will see. Hallelujah. Dawn huma kliem li lili u lilek iqajmu fina fidi. Kuraġġ. Għax la naf li Alla ħabni fija jqanqal tama u jimlini b'kuraġġ. Li l-qawwa miegħi Alla mhux ħajaqtali qalbi. Ħa ngħidilkom xi ħaġa, skrittura li intom ħafna minnkom tafuha, però ħa nużaha dan iż-żmien. Ġeremija 29. Ġeremija 27. Skrittura sabeħ immens. Taqra kemm taqraħħa. Ismgħu xejn il-mulej. Jien naf il-pjanijiet li ħsibt għalikom, oraklu tal-mulej. Pjanijiet ta' ġid u mhux ta' ħsara li nagħtikom ġejjieni mimli tama. Ħanidilkom bl-Ingliż għax vera sabiħa bl-Ingliż ukoll. For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord. Thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. Aħna, dan l-Alla li wedna dal-kliem, nistgħu nkunu ċerti u sekuri li dak li wedna ħajwetqu. Għalhekk il-fidi tagħna l-ewwel Ġwanni 5 vers 4 u 5 minu dak li jeleb id-dinja. Dak li jemmen. Dak li jemmen. Dak li jemmen il-fidi tiegħu, dak li jemmen fl-iben Alla, jqanqal fih jitwieled fih fidi li teleb id-dinja. Dak li jara fil-Kristu fil-ħajja tiegħu, dak li jara fil-liben Alla fil-ħajja tiegħu, jqanqal f'dak il-bniedem fidi li teleb id-dinja. Aħna jiena u inti il-poplu li aħna minna u poġġejna l-fidi tagħna f'Ġesu Kristu. U għedna li l-fidi tagħna f'Ġesu Kristu. U l-fidi li huwa anke poġġa fina minn mindu għamilnieh is-Sit u s-Salvatur tagħna, il-fidi tiegħi teleb id-dinja. Għax jiena u inti naqdu Alla fidil. Alla veriteru. Li dak li wedni ħajseħ. Halleluja. Illum jien naf li nista' nirċievi tokka mingħand il-mulej. I can receive a touch from the master. Naf li meta nitolbu jismani. Għax huwa ħaj. Huwa magħna u jagħtina t-tama. Illum naf li naqdi Alla tal-mirakli. Illum naf li dak li jimxi miegħi għalih xejn mhuwa impossibbli biex jagħmlu reali fil-ħajja tiegħi. Ngħidilkom il-verità, li ovvjament dejjem il-verità ngħidilkom. Ma nafx kif tista' tgħix mingħajr din ir-realtà. Ma nafx li ma ħajjaw fid-dinja il-bot minn din ir-realtà. Tal-biża'. No matter how great the darkness,
God will always break through. U kemm hu kbir id-dlam, Alla dejjem ifiġġ. Dakinhar ukoll u ħanispiċċaw b'di. Fil-jum tal-milied, fil-lejl tal-milied, xi twellet iktar? Twildet il-grazzja? Isimgħuha fi ktieb ta' Ġwanni wieħed. Ġwanni kapitlu wieħed, John 1. Vers 14. Il-verb sar bniedem u għammar fostna. U għaraħ aħna rajna l-glorja tiegħu, il-glorja li għandu mill-missir bħala iben il-waħdini. Dakinhar twildet fid-dinja l-grazzja u l-verità. U aħna Bibja tgħidlek vers 16, aħna l-koll irċevejna grazzja fuq grazzja. Dakinhar twildet il-grazzja fid-dinja. Ġifieri Alla qal mhux iktar illum ħanħares lejkom permezz tad-dnub tagħkom, ma millum il-qudiem illum nibda narakom minn filter. Dak il-filter jismu Ġesu, il-grazzja tiegħi lejkom. Alleluja. Grazzi mule qadis. Il-grazzja li jiena minnix iktar irrabjat lejkom, għax il-korla tiegħi ma diġ iktar estenza lejkom, estiża lejkom. Issa m'intomx ħaddiqu iktar il-korla tiegħi, issa biss tesperjenzaw l-imħabba, it-tama, il-fidi u l-grazzja. Halleluja. U dak il-lejl ukoll twilet ieħor xi ħadd ieħor. Twilet id-dawl. Twilet id-dawl. Fi ktieb ta' Ġwanni, kapitlu 1, isimha waħwa. Id-dawl jiddi fid-dlam. Kulħadd jgħid id-dawl jiddi fid-dlam. Issa f'Mattew 5 Ġesu jgħidilkom intom id-dawl tad-dinja. Eżiż aħwa. Jekk inti qed tara madwarek ħafna dlam, mela it's right now time to shine. This is where you're going to shine the brightest. The season we are entering in, the church will shine the brightest. L-istaġun li daħlin fih, il-poplu talla ħajiddi l-iktar. Għax aħna imwildin mid-dawl. U dak il-lejl twiled dawl, il-Bibja tgħidlek li l-ebda dlam ma jista' jelbu. L-ebda dlam ma jista' jelbu. L-ebda dlamijiet tal-infernu tad-demonju u l-ebda dlamijiet tad-dinja ma jistgħu jelbu d-dawl ta' Alla li jinsab fik. Halleluja. Ismaw minn vers 9 ħanarawkom. Minn vers 9 ħarawa. U dak id-dawl huwa dawl vera u jdawwa l-kull bniedem. Huwa u ġej fid-dinja, kien fid-dinja u d-dinja saret bih. Imma d-dinja ma rfitux. Ġie f'daru n-nies ma laqgħuhx. Imma lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru wlied Alla. Dawk li jemmnu f'ismu. Li ma tweldux mid-demm anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rida tal-bniedem. Dawn twildu minn Alla. Halleluja. Ħanorikom vers minn ktieb ta' Eżajja 60. Morwen. Eżajja 60. Isaiah 60. Vers 1. Da meta id-dawl daħal fid-dinja. Ftakar tinsewx, aħwa, aħna ninsew li qabel ma ġie Ġesu kien hawn dinja totalment differenti, no? Jiena u inti laqqas għandna idea ħiel ta' xi jfisser anke meta konna fid-dinja xorta mhux dak it-tip ta' dlam li konna fih, kien hemm dlam ħafna iktar ikraħ. Qabel ma ġie Ġesu, għax Ġesu se daħal fid-dinja dawwal id-dinja. Isimgħu nieħu taf li aħna
ħafna mill-libertajiet li aħna ingawdu u li qed jippruvaw jisirquhomna. Taf min ta' għamlok? Meta ġi Ġesu ta' għamlna. Neħħi l-Ġesu u jibda l-iskjavitu. Neħħi l-Ġesu u jibda l-iskjavitu. Il-libertà tajlek Alla. Tħalli l-ħadd jieħodilek. Halleluja. Grazzi mulej. Ħajiddi wiċċek. Id-dawl tiegħek wasal ja Knisja. Id-dawl tiegħek wasal ja poplu tal-mulej. Jiddi fuqek sebħ il-mulej. Ara d-dlamijiet jiksu l-art. U sħab iswed il-popli. Iżda fuqek jiddi l-mulej u jsebħu jfittx fuqek. U l-ġnus għad jimxu fid-dawl tiegħek. Ta' Kristu u ta' Kristjani. U slaten fid-dija ta' zbiħtek. Smajta di? Eżis aħwa. Il-Bibja tgħidlek aħna qabel ma daħal id-dawl fid-dinja, il-bnedmin kienu l-Ingliż they that sat in darkness, bl-Ingliż jgħidlek they saw a great light. Jiġifieri, il-bniedem fid-lam ipoġġi. Meta jiddi d-dawl, iqum. U Alla tiqajjem poplu madwar Malta u Għawdex. Għax qed jiddi d-dawl tal-Vanġelu ta' Sidna Ġesu Kristu fuqhom u ħafna tiqumu u qed jisimgħu l-leħen ta' sidhom isejħilhom. Binti, ibni, għax id-dawl tiegħi qed jiddi fuqek. U inti jekk qed terda l-messaġġ illum, id-dawl ta' Kristu qed jiddi fuqek. Id-dawl tal-Alla qed jiddi fuqek. M'għandek l-ebda għalfejn tibqa' fid-lam. Halleluja. Huwa żmien issa li aħna nqumu. Il-mulej titkellem profetikament hawnhekk ukoll. Huwa żmien Knisja li aħna nqumu. Eżiż aħwa ħanejdukom xi ħaġa profetika di għax il-mulej tiġi billi f'moħħi. Bniedem bil-qiegħda faċilment ikkontrollah. Bniedem bil-wifqa. Le. ħantikom eżempju malajr. Brother, jella. Inti Iva. Iġri, kam. Jella, iġri. Semi. Ma inti mus semi, inti għed sħiħ. Amen. In Christ your whole. Amen. Isma. Mela. Semi, ejda mill-MY, ux. Semi, naħħidek minn fuq il-bud. Jekk jiena nipprova nimbuttaħ, jew waqfu, għandu rezistenza. Issa poġġi bil-qeda malaj. Aħwa, that is a word from the Lord. Minar Kristu, il-bniedem poġġa fid-lam u tikkontrollaħ. U hekk irid jagħmel l-Antikrist, jikkontrolla l-pajjiżi u l-popli. L-unika tama għal vera pajjiżna. L-unika tama vera kontra kwalinkwa pandemija u għad-dawl ta' Alla. God bless you. Halleluja. Amen. Għalek fil-Bibja tgħidlek fid-lam kienu skjavi. Fid-dawl kienu wlied. Halleluja. Thank you, Lord. Fid-lam jirrenjaw fuqek u jikkontrollawk. Fid-dawl inti tqumu s-salta u tirrenja int. Gloria lil mulej. Fid-dawl id-lam jiġi mikxuf. Fid-dawl, id-lam jiġi ġudikat. Id-lam jiġi ġudikat. Id-lam li huwa mamul minn gideb
oppressjoni, manipolazzjoni. Dak kollu dlam. Imma meta jasal id-dawl, Alla jiġġudikaħ. U d-dawl wasal. I'm speaking prophetically right now. The dawl wasal. U d-dlam jiġi fix-xejn. Wasal żmien ġdid. Waslet era ġdida. Wasal poplu ġdid. Wasalet dispensazzjoni ġdida. Alla mana. Mela min jista' jiġi u jnexxielu kontra tagħna? U li ġi u niżel biex linna miegħu itellana. U li żvojtja lilu nnifsu u hu li żvojtja ir-rikkezzi kollha tas-sema biex miegħu jerġa' jinvadi u jimla s-sema buliet li hu jieħu minn din l-art. Ix-xitan prova jwaqfu, Erodi prova joqtlu, iċ-ċirkustanzi provaw joqtawlu qalbu, imma hemm moviment ġdid. Moviment tad-divin jinvadi l-uman. Id-divinità tinvadi l-umanità. Dak huwa l-meli. Meta d-divinità tinvadi l-umanità. Dak huwa l-melid. Meta d-divinità tinvadi l-umanità. U la huwa d-dawl, il-lam jagħmel x'jagħmel ma jelbux. U dak Kristu u Kristu fik. Kristu fija. Lejla jambaxxu rasna. Għal dawk li intom fuq YouTube u Facebook, televizjoni. Din li maħabba inti doqta. Din it-tama indoqta. Din li maħabba. Din il-fidi inti esperjenzajta. Din il-grazzja inti rajta. Dan id-dawl idda fuqek il-lejla. X'ħat tagħmel bih? X'ħat tagħmel bih? Titibqa' fid-dlam? Titibqa' bla tama, id-disprat? Titibqa' tobot lilek innifsek u tobot il-ħajja? Titibqa' skjaf? Jew tibda tesperjenza l-maħabba talla, il-grazzja talla, it-tama talla, il-fidi talla u d-dawl talla. Jekk dal-persuna hija int, jekk hawn xi ħadd illejla tgħidli pastor jien nixtieq nesperjenza da kollu billi llum ngħid il-Ġesu jiġi f'ħajti għall-ewwel darba u nagħmlu s-sit u s-salvatur tiegħi. Jekk hawn xi ħadd illejla tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għolli jdejk. Hawn xi ħadd għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu għolli jdejk. Għolli jdejk. Jekk inti llum tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu. U tesperjenza dan li tkellimna fuq il-lejla. Ejd it-talba warajja. Poġġi jdejk fuq qalbek. L-Iskrittura tgħidlek li Alla sar bniedem huwa man fostna. Il-kelma saret bniedem. Jew nkella ħani dabot ieħor, il-kelma saret laħam. Il-mulej, il-kelma li qed jitkellem fuqek illum tista' ssir fejqan fik. Ejd it-talba warajja minn qalbek illum issi qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Illum naraf mulej li għandi bżonna fil-ħajja tiegħi. Ejja f'qalbi Ġesu. Poġġin fuq is-sit fuq il-tron ta' ħajti. U kun inti s-sit u s-salvatur tiegħi. Millum il-qudiem mulej irrid esperjenza l-mħabba tiegħek. Irrid nibda ngħix fit-tama mhux fil-biża'. Irrid nibda nemmen li dak li int qed huwa lest għalija biex jaħdem għalija. Irrid nesperjenza l-grazzja tiegħek. U ngħix u nimxi fid-dawl tiegħek. Ġesu aħfil id-dubieti u aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. Nemmen li Ġesu ġie mis-sema, sar bniedem, għammar fostna, miet għalija fuq is-salib
u fuq is-salib ġar id-nubit kollha tiegħi u ġar fuq is-salib il-mart kollu tiegħi. U permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħu jien salvat. Ejja Ġesu f'qalbi u salvani u għamel minni dak li trid. Millum il-qoddim ma rridx ngħix iktar fil-biża', ma rridx ngħix iktar skjaf tad-dnub u skjaf tas-sistema, imma llum inqum mal-eluf oħrajn li jinta Alla tqajjem. Sew f'pajjiżna Malta u madwar id-dinja. Grazzi li qed qajjem poplu għax id-dawl tiegħek qed jiddieħi. Grazzi Mulej li salvajtni, nagħtik glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Jekk inti għeddik it-talba llum, ibda qra l-Bibja, tkellem mal Mulej minn qalbek u ejja u xxierek magħna ġewwa River of Love kull nhar ta' erba' u nhar ta' sibt fis-seba' u l-ħadd filgħodu fl-10. U ibda qra l-Bibja kuljum. Dan il-miliet għamel dik id-deċiżjoni. Għamlu miliet speċjali. Minti żgur jekk inti ħatara miliet ieħor f'ħajtek. Jista' jkun dal-aħħar wieħed. Hija realtà. Però jekk tkun taf li inti ħatmur ħdej sidek, għandek futur sabiħ u glorjuż qudiemek. Imma sakemm inti taqdi il-Mulej, nitlob għalik issa stess biex inti twettaq il-pjan Alla fuq ħajtek fuq din l-art. U l-ebda arma msawra kontra tiegħek ma tirnexxi. Nitolbu għal dawk kollha li intom morda li għandek bżonn fejqan f'ġismek, poġġi jdejk issa stess fuq fejn għandek mart jew uġieħ. Mulej qaddis jitolbu miegħi għal dawk l-aħwa. Grazzi li inti tmissil dak il-ħuna, dak ir-raġel, dik il-mara, l-oħtna Mulej. Grazzi li bil-qawwa tiegħek, il-qawwa tal-Ispiritu Santu jidħol Mulej permezz ta' dan il-messaġġ. U tqum minn taħt il-lam ta' oppressjoni ta' mart. Mulej nieħdu awtorità fuq kull virus, COVID, Mulej korona, Mulej naħdu awtorità fuq nkissruha f'isem Kristu minn fuqek, kull spiritu ta' mart, spiritu ta' mewt u spiritu ta' biża' inkissruh minn fuqek f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Bħalma tgħid il-kelma, l-Mulej jibgħat il-kelma tiegħu. U inti tkun infejjaq. Kun infejjaq f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Grazzi Mulej. Amen. Il-paċi ma'kom għaziz aħwa ta' YouTube. God bless you. Narawkom